Ir-rapport dwar it-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet jgħid li s-servizzi tal-aħbarijiet ta' Net Television fiċċew li jikkritikaw lill-Partit Laburista u jirrakkomanda li l-Midja Nazzjonalista tikseb il-kredibilità tagħha lura billi tkun aktar oġġettiva u ma tinsulentax l-intelligenza ta' min jażel li jsegwi. Iżda l-attitudni negattiva u distruttiva fl-aħbarijiet ta' Net Television komplet fil-5 xhur ta' wara l-elezzjoni fuq istruzzjonijiet ċari tal-grupp li qed imexxi l-aġenda tan-newsroom u li jieħu pariri direttament mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. One News jinsab f'pożizzjoni li jiżvela l-aktar deċiżjoni riċenti ta' dan il-grupp li qed imexxi l-aġenda tal-aħbarijiet ta' Net Television. Huwa mistenni li minn Ottubru li ġej il-bulettin ewlieni tan-Net li sal-lum dejjem ix-xandar fit-8:15 ta' filgħaxija issa jibda jxandar fis-7:9 ta' filgħaxija, l-istess ħin li fih għal snin twal dejjem beda One News. Din il-mossa qed tkun meqjusa bħala dubjuża ħafna minn ċertu nies fil-Partit Nazzjonalista li għandhom esperjenza fil-medja u li iżda mhux qed jingħataw l-opportunità li jbidlu din id-deċiżjoni. Deċiżjoni drastika oħra mistennija tkun it-tnaqqis fil-programmi li se jipproduċi Net Television fl-iskeda tax-xitwa. Il-problemi kbar finanzjari li qed jaffaċċjaw il-kumpaniji tad-Dar Ċentrali waslu lil grupp li qed imexxi l-midja tal-Partit Nazzjonalista biex ifassal skeda bil-minimu possibbli. L-istazzjon se jbieħ ħafna mill-airtime tiegħu u jirrikorri għal repetizzjonijiet minflok programmi oriġinali. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lil One News li din is-sitwazzjoni mistennija tigrava osservazzjoni oħra fir-rapport tat-telfa, dik li kienu ħafna l-persuni li ħassew li l-midja tal-Partit Nazzjonalista bagħtiet bil-programmi naqsu fil-kwalità. Il-problemi finanzjarji fid-Dar Ċentrali ħarġu pubblikament wara l-elezzjoni ġenerali fejn ingħad li d-djun tal-Partit Nazzjonalista ilaħqu l-miljuni tal-euro. Fl-aħħar jiem, l-impjegati part-time tal-Midja Nazzjonalista irċivew littra ta' tkeċċija u ntqal lilhom li dan qed isir mhux ħabba l-kwalità tas-servizz imma bħala ristrutturar. Fil-ġimgħat ta' qabel tkeċċew ukoll numru ta' impjegati mill-istamperija tal-Partit Nazzjonalista. L-eks teżorier tal-Partit Nazzjonalista Peter Darmanin ħareġ bl-idea li jippreżenta lil kap Simon Busuttil petizzjoni biex jinfetaħ restorant fid-Dar Ċentrali u jgħin fil-finanzjament li tant hemm bżonn.